Wara stennija ta' diversi snin biex il-liġi li tirregola l-professjoni tal-periti tkun approvata fl-24 ta' Marzu li għadda din is-saga ġiet fit-tmiema. Il-Kamra tal-Periti deskrivit dan bħala tragward storiku għall-professjoni madankollu saħqet li dan mhux it-tmiem tal-proċess leġislattiv. Fil-fatt, matul l-aħħar 8 xhur, il-Kamra tal-Periti ħadmet fuq l-ewwel parti tal-abbozz u transizzjoni għal-liġi l-ġdida li se tibda fil-ġimgħat li ġejjin. Kollox qed jindika li l-effetti ta' din il-liġi l-ġdida se jkunu estensivi u se jbidlu l-mod kif il-professjoni strutturata fejn se jinħolqu wkoll obbligi ġodda fuq il-periti liġi li se taffettwa lil kull minnu b'xi mod involut fis-setturi li fih jaħdmu l-istess periti. Fid-dawl ta' dan kollu l-Kamra tal-Periti organizzat konferenza li fiha ipparteċipa d-deputat tal-Partit Nazzjonalista il-Perit Tony Bezzina li fakkar kif 100 sena wara li bdiet topera l-Kamra tal-Periti erġajna qed nollu il-livelli mistennija mingħand il-professjonisti kollha li operaw f'dan il-qasam bil-ħsieb li jiżdied is-serħan il-moħħ tal-poplu. Id-deputat tal-Partit Nazzjonalista stqar li kienet ilha tinħass il-ħtieġa li l-liġi tiġi adattata aktar għar-realtajiet tal-lum u fakkar kif din il-liġi ġiet approvata b'mod unanimu fil-Parlament, jiġifieri biqbil bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra. Għandna biex ta' bilħaq inkunu kburin li jurejna maturità politika sabiex wasalna fejn xtaqna naslu, stqar Tony Bezzina.